Matul dan tmiem il-ġimgħa ma' 18-il żiemel differenti se jkunu l-attrazzjoni prinċipali fis-spettaklu għall-familja kollha li se jkun qed jittella f'Monte Cristo. Dan kif dawn iż-żwiemel se jkunu qegħdin jieħdu sehem fi spettaklu ta' akrobazija u sfin sinkronizzati mal-mużika. Iż-żwiemel inġibu apposta minn Sqallija u se jieħdu sehem flimkien ma' wħud miż-żwiemel residenti fl-istalli ta' Monte Cristo stess. One News żar l-aħħar tħejjiet u ltaqa' ma' Daniela Messina Ferranti, dilettanta sew taż-żwiemel li qaltilna li f'dan l-avveniment se toħroġ il-kapaċità taż-żiemel li jitgħallem mingħajr sforz. Naqra minn kollox, għandna naqra Western, għandna naqra Liberty huma żwiemel jaħdmu juru kemm għandhom connection tajba mal-handlers tagħhom mingħajr ċinek, mingħajr affarijiet f'ħalqhom ġifieri, jurukom kemm żiemel jista' jkun animal intelligenti. Komplet tajt li l-avveniment se juri wkoll li ż-żiemel ma jeżistix biss tat-tiġrijiet fil-korsa iżda jista' jferraħ lin-nies ukoll. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Monte Cristo Daniel Orsini qal li fost iż-żwiemel se jkun hemm dawk tar-razza Frisians, il-Quarter Horses u l-Andalusians. Huma żwiemel li l-brid tagħhom minn żmien il-qedem ġifieri kienu dejjem użati għal konnessjoni li kellhom mas-sidin tagħhom bit-tagħlim li jgħallmuhom. Ħajkollhom spettaklu kbir għall-ewwel darba li ħajsir Malta. Nħeġġeġ il-kulħadd biex jiġi jieħu biċċa minn dan l-ispettaklu. Spjega li se jkun hemm ukoll spettaklu bil-falkuni kif ukoll lob bin-nar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.